BirdLife Malta naqdet mal-imsieħba minn Franza, il-Greċja, il-Portugal u Spanja fi proġett ġdid biex issir taf aktar u tinvestiga fejn jistgħu jinstabu la safar, garnija u garnija balearika li huma stmati bħala speċi ta' safar tal-baħar endemiċi għal-Mediterran u li jinsabu taħt teddida. Fis-qarrija BirdLife Malta spjegat li dan l-istudju jista' jsir grazzi għal proġett Life Panpofinus, proġett li laħħaq kważi 4 miljun euro. Ma laqda non-governattiva mistennija jingħaqad ukoll id-Dipartiment tas-Sajd u l-Akwakultura b'kofinanzjament min-naħa tal-Ministeru relatat. Dan kollu qed isir wara li BirdLife Malta ilha 20 ta' snin tmexxi studji xjentifiċi dwar l-safar tal-Baħar ta' Malta biex issa se testendi l-istudji tagħha għal dawn l-safar li jkunu kemm fuq l-art kif ukoll fil-baħar. Il-garnija u l-garnija balearika iqattaw parti kbira minn ħajjithom fuq il-baħar miftuħ u rari li jżuru l-art ħlief matul l-istaġun tal-bejta. Għaldaqstant matul dan il-proġett mifrux fuq 5 snin sal-2025, BirdLife Malta se tkompli tibni fuq l-arfin li kisbet mill-proġetti preċedenti iffinanzjati mill-programm Life tal-Unjoni Ewropea. Fost l-oħrajn, il-perikli li diġà ġew identifikati u indirizzati bħat niġġis mid-dawlu mill-istorbju kif ukoll it-tfixkil mill-bniedem fost l-oħrajn bit-turiżmu tal-baħar. Iżda mistennija jkunu indirizzati wkoll problemi ġodda bħalma u l-plastik li jistgħu jolqtu lil dawn iż-żewġ speċi ta' safar tal-baħar fuq skala kbira fl-20 ta' snin li ġejjin. Il-proġett għandu lan li tejjeb l-istat ta' konservazzjoni ta' dawn l-ispeċi li jinsabu fil-periklu bil-ħidma konġunta bejn il-parteċipanti kollha ħalli jkunu indirizzati dawn l-isfidi. Fuq kollox, il-proġett mistenni servi ta' vetrina għal kollaborazzjoni unika bejn l-imsieħba differenti madwar il-Mediterran għal konservazzjoni ta' dawn l-ispeċi.